il alkom għal-programm klik, nselmilkom, ġemo uħra li għaddit li ovjament impenjati għahna tal program klik illa naddulkom sezzjonijiet ta' informazzjoni. Program immirat u mimli ovjament b'informazzjoni biex intkom tkunu iktar konxi ta' teknologija f'ħajjitkom. iktar konxji ma' l-internet u ma' l U fl ma' diversi prezentaturi fil program natuħarsa ħarsa lejn diversi etajiet fil-soċieta maltija. U fil-fat, nibdaw l ewwel parti. Immirata, għatfalċ kejknin u għal-ġenituri. Ninvolvi l-ġenituri jena għal-xiex, għax l-ġenituri jistaw jużaw daw il-websites illi ġordi u ħana jatuna minn ġemal ġemal biex jokkupaw it-tfal taħħom fuq l kompjuter istad-dar u jitalmu u għati jelabu, mux ek? Xwebsajt għanna, nil-għawkom għal-program, ġordi, u ħana kif din il-ġemajt. S-sajna t-leġumata d s-sabdejna n l-konfidenza, etnamlu websites aktar animati, aktar koloriti, etnil aktar koloriti kem n-tawżbir. Thank you. Bela, xa l-lum? L-lum edin fuq il-websajt upto-ten.com il-colouring coloring toadloadsur games. U il-coloring e s is-nine jitkollek it-Toddlers sa seitt-sنين umbla il games min seitt-sنين saħħar is-nine jitkollek aħfa ħajt l-loħna il-nomet games u games 6 to 10 years oh god na lob lob ta coordination puzzles mix bags races Mm. Um, Dawn immirati għal boys u għal girls, uċek. Mela. Ġordi u ħana dem jikkontemplaw li mal-loba ħajelabu. Ovvijament, jena nħalli għat-telespettaturi biex jitlu d-dar u jilabu li jiridu. Li maħan il-labu, funny Li race. The funny grass race. All right. Ta' na bia. Um, up to 10.com Up to 10.com spettatori li bħal l diversi websites li Jordi ħana preparaw għalikom U għawnek ħanibdow nil-għabu The Funny grass, grass Race, race. Tlaqna 1-0 Go U għem mekket jil Mil-keyboard eh? m diversi attivitajiet f'din il il loba Ki up to 10 um, u koll, forse nistaw nitlu um, fija, ġordi u koll, em l-lop, um, anki um, uh, nursery rhymes u koll, interesanta ħafna li għat jistaj fija, ġvi hemm ħafna siti differenti, animati differenti, jek nitlu per eżempju fu uh, link illi ja uh, um, imverata fu toddlers, per eżempju, nitlu fuq toddlers, Okay? Nitlu fuq toddlers, għamlu <imle> forward, għammek, xreġna minna, enerġo nitlu, ok, nitlu fuq toddlers, u metta titlu toddlers, għammek, għnistaw morru songs, eh, songs, 90 songs, u minn songs, eja, għam ħafna songs differenti. Għazlu, għazlu għahda minnu, l-ewel daqqajtu li għahda tajba ħafna jen, xaħġa frogs fuqa. All right. Mela, thank okay. you dik kienet website inter interattiva ħafna, jiena nħeġġeġ il-telespettaturi kollha li jitlu Jordi f'tak il-songs il, il, kollha hemm ħafna songs kif tistgħu taraw hemmhekk. Bħallum ġimma, kollha jrid nagħmlu appuntament ieħor għal mar program klik biex nagħmlu k'tar siti interessanti l-fat, to ten kienet website eccellenti l-lum. Proset, u ovjament, nsalmu l-ħbib tal iskejjal l-takom, li jsegbukom, nsalmu l-om minnawnek, nsalmu kol l-parents takom, n tal-li ġibbukom għawnek, u minnawnek, tajapu kol n l-istudenti tal-EMKAS li ovjament edin u bħalissa diemna u jġbdunna l-filmat u jrekordjaw dal program meċijin minn ċals u ki ta' u Paul u l floor manager ta' għana l-Karla li titħol f'kur rokna biex tara li kollox mux Mela, da' se kallu mux ek, t telespettatori u kolla u namlu appuntament maħħom għal bħallu mġimab din il-sezzjoni ta' tfal. Mux ek? Mela, sekċin uħra interessanti, ħajja digitali. Telespettatori li għet jarawna bħalissa, dem inġibukom rip, lejn x-stil partikolari, it tistaw tużaw l-internet u l forsi biex tixtru online jew biex titlu fil-Facebook. Dawn huma stili ta' ħajja diġitali permezz tal computer. Araw dal feature verament interessanti. Meta wieħed jaqla xi ċitazzjoni m'għandux għalfejn imur il-kunsill lokali biex ħallasa, imma jista' jħallasha online mill-kumdità ta' daru. Biex wieħed iħallas ċitazzjoni online, wieħed irid jidħol fil-web browser tiegħu u jikteb il-website www.les.gov.mt fl-istrixxa tal-indirizz. Minn hawnhekk wieħed għandu jiklikja fuq il-ħolqa Pay a Contravention. Wara wieħed għandu jikteb in-numru ta' ċitazzjoni fil-kaxxa li tiġi provduta u wara għandu jiklikja fuq il-buttuna Search Now. Malli li sir dan jitaraw id dettalji kolla. Wara -ja li wieħed ikun iċċekkja li d-dettalji huma korretti, għandu jikklikja fuq il-buttuna Pay a Contravention. Mill-paġna provduta wieħed għandu jażel it-tip ta' kard mill-menju li wieħed jista' jniżel. Meta jsir dan wieħed għandu jikteb in-numru tal-kard u għandu jażel ix-xagħru s-sena tal-iskadezza tagħha mill-menju. Wara, wieħed għandu jdaħħal in-numru l-qasir li fi kliem ieħor l-ukoll CVV number f'każ li wieħed ikun se jħallas bil-Visa jew Mastercard. Malli jsir dan wieħed għandu jdaħħal li semmu l-kuljom li hemm niżla fuq il-card li se tħallas biha. U wieħed għandu li idaħħal l-indirizz elettroniku biex ikun jista' jirċievi konferma elettronika għal ħlas li kun sar jħed għandu kol jiklikja l-kaxxa z tat ta' termini u kondizjonijiet, u jħed għandu kol jiklikja il-buttuna Proceed. Meta jisir dan, għandu jistenna sakemm il-ħlas jieġi proċessat. Sakemm jisir dan, mandek tiklikja xejn, sakemm fuq l-screen jitla l-avvis l-pagamenti kun Lura fil-program klik, ovvjament, bħalma dejjem ngħidilkom diversi sezzjonijiet, interviews importanti, interessanti bħal dejjem. Nfakkarkom www.click.com.tv biex s-segwun 24 sija kull-jum sabbatijin fil ġemma minn emmek t taraw il-on demand il-programmi ta' qabel, fil ġemma ta' qabel, kif u kol tamlu mana fuq info at click.com.tv. Nil-qamija il-Godfrey Vella, Digital Champion ta' Malta, xifisser? Xifisser. Bazzikament, rej, din hija row li kien ħareġ biha Barroso, il-President tal-Kommissjon Ewropea xi sena of nofs L-ideja tiegħu kienet illi f'kull pajis għandu jkun hemm persuna, individwu illi jkun qisu l-focal point fuq attivitajiet li għandhom xaqsmu ma' digital agenda. Però partikolarment dawk illi marbutin aktar ma' e-inclusion u l-eliminazzjoni ta' digital divide, jew l-asma digitali. l-skopu illi sena 2020 kull ħatti juża l-internet fl-Europa, mentri s-sissa għatem xie 30% fil li għatmużaw l-internet. għal speċi kien għaw barozo, mik minister zbal li l-kull prim-ministru għallu l-misman nominaw il-xaħat u jessam dal-axħar xur u fuq din il roll Speċi memx blueprint ta' kif taħdem din il-rgħol, memx uffiċju ta' Digital Champion, kull kul pajis jgħat meċi mm -hmm. għab il-mot il-li jidirlu. Li Liet Malta li niprofa nikkoordina l isforzi li jsiru permesta l-Malta Communications Authority, il-Mita, l-Università u nti ta' jgħet u s-settur privatu kol fejn jitħol il-ħanajdu għak it- il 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 talim l-aktar li huwa fil-pedament ta' tahriċ ta ta li għandu xaqsam ma', ma l-sforz ħanetwek biex wieħed jisir parti mid-dinja digitali. Semmejt l-Europa, kem uh, Malta, kif t-kompara? Għanna na' li jem numru ta' statistiċi differenti, anke ħarġet mill-NSO, illi ovvjament għanna edin um, piuttost fuqqoddi meta tara l-inclusion tal-informatika, specialment meta inti għandek faċa x-xajta jiet li juma u sa' 30 sena. Missum bat imbatu na' għaw l-isfel meta inti għed t-tkellem fuq nista' 40 sena l-fuq u għanki għanzjani. Ahna, da il-commission tuħroċ jisa kull-sitxurja u kull-sena tuħroċ dik li jisa jihula digital agenda scoreboard fejn jiswem seba areas principali li juma uh, parti mit targets li l-Europa et uh, tpoġi l biex tilħa fi 2020, fi s-sena 2020, li varjaw ħafna, fostu men per eżempju l-ewel wahda l-ewel pilast, għax ma jedu l 7 pillars, seba pilastri. L-ewel wahda hija per eżempju li l-Europa tkun ikun uh, jemme single digital market. Anki wahda mill-aktar speċi li ħadet coverage minn dal aspetti li ma jkunx hemm roaming charges l-Ewropa kollha. Mm -hmm. Sa sentejn oħra sa jekk xie u ulejqa hemm ħafna argumenti fuqha. umbatem mbagħad hemm li qed ta' kemm hemm nies li attwalment jużaw l-internet. umbatem mbagħad hemm pereżempju riċerka u innovazzjoni. U insemmi riċerka wkoll għaliex bħala pajjiż qed niskorjaw tajjeb, pereżempju ferjeta broadband penetration hija ħafna Malta anki anki l-ammont ta' uh, djar li jistgħu jieħdu uh, speeds in a ta' 30 megabits li fil fattija hija target li diġel ħaqni ja um, Edin tajib ħafna. Pero un bat emmerja zuhrajn, li maħni ġasek tajib, per esempio, fil u l-innovazzjoni. Un bat anki li semmejt inti, eddin uh, għal-kem sal-etajiet ta' 35 sena għedin din daqsin normi europej li pratikament em kważi 100% tal-individu li għuċe l-internet. il-fuq, għuħafna l-ura fil-fat. Partikolarment mal-pajziet ta' għata fuq, pajzi skandinavi, il belġju l lussemburgu l-Ingilterra, l ġermanja hemmhekk għandna problema li qed nippruvaw nindirizzawha fil-fat. Jena fil-fattu kol tepil li nsemmu xaħġa fuq l-element ta' l-inklużjoni ta' nisa li jaħdmu fil-qasam ta' teknoloġija u kol nasib u li nitilqu minnu u kol li għanna bżon li nimprovja u dal-qasam u kol nasib. Fil-fatt, anki mazzjoniet partikolari minna tal l-Kommissjoni li jħedġu għaktar nisa jitħlu fil-qasam tal-ICT il-figuri mux għaw Malta biss, imma fl-Europa. Għaw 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 l għaw għaw l għaw li jem fl-IT, bħala percentaċ mill graduati kolla u jie 10 fil-mija, mentri nisem 3 fil-mija. Nisa li għedin f-pozizjoni ta' management fl-ICT, jem 16% li l-uvjament il-komplementu marġil. U ma t kompara anki ma setturi juħrajn? Jena naħseb ukoll, kol, Gottfri, tinżel ħafna drastikament il-percentaċ, ma tinti t kompara nisa mirġil fil-development, per eżempju. ċertament, u da buħadam il-problemi sissa l-informatika er, tiġi prezentata bħala jisa xaħġa tal-irġil, xaħġa tal-inġinerija, xenza, mentri fil-fat tem ħafna kif ta' finn sewe, ħafna aspetti li Per esempio, design ta' websites. anki, jem, jem. l-elementu kol tal business l-lum l-lum il ġurnata anki me self-employed, SMEs u għek li rridu jmorru kol fuq daw tip ta' platforms, mill nibqaw ankrati ma'l servizzi konvenzjonali biex najta. Kemmu importanti l-lum il fuq global economy, Fil-fat figur uħra li ħarġet hija li sas s-sena d-dihla ħajkunem xie 9.000 ġivir kważi miljon job

Ningringrazzjak tal-li kont maħna, tal impenn dejjem u l-kommitment li għandek ovvjament f'dan il ruol ta' Digital Champion u li ovvjament ikonna ċans li fl inkomplu nikoperaw għalli ikonna aktar ċittadini u soċieta aktar moderna li wara kollox hija importanti f'pajizna għax tkattar u koll l-effiċenza, tnaqqas il-burokrazija u ikonna zjet pajiz modern. Ringrazzjak li kont maħna, u ovvjament, kalla jrit l-opportunita li konna stedin uħra fl-imkien u nitkelmu fuq diversi aspetti l-lum kienet introduzzjoni ta' dak li xtaqt li nitkellem dwaru fuq il-digital um, uh, agenda u dal-affarijiet kolla. Grazzi Godfrey. Thank you, Lili. Immorru għal-reklami, uh, waqfa zaħira, items aktar interessanti fil-program klik maħna. Lura fis studio un issa għal feature oħra interessanti. Bħal dejja maħna nipprovaw tukom features biex intom għaktar aktar b'mod edukattiv u b'mod iktar u dirett. Għal daqstand dan il-feature żgur li ħajkun jkun tajnuna għalikom fl-użu tal-kompjuter l-internet Għara flimkien. Merħba, jina Mark Stivala, naħdem ma l-autorita ta' Malta dwar il-komunikazzjoni u l ser netkelmu dwar l-itemized bills li jina ta' l-konsumaturi fis setturi tal fix telefini u mobile telefini. Jekk inti abbonat ta' fix telefini service jow ta' mobile telefini service u inti abbonat postpaid, normalment tirċivi kont id-dar jow inkella elektronikament. Milux l-autorita' d deċizjoni fu itemized billing li titratta id-dritt li għandu konsumatur il-li jikseb aktar informazzjoni minn dak li kunem inkluż fil-Standard Bill. Din id deċiżjoni li titħol fil-seħ fl ewel ta' april tal-2014 ta' id dritt li l-konsumatur il-li jitlop li il li livelli ta' informazzjoni aktar detaljati dwar l-użu tal-mobile service jew tal-fixed telephone service. Fil-fat, hemm żewġ tipi ta' kontijiet ta aktar detaljati li jista jitlop aċċessa li jom il-konsumatur, Għet minnu mu għamaruf pala dak bazziku fejn 50 klim som sommarju tal-użu li tkun għamilt, biex nati eżempju eh, eh, jajdlek inti għamilt, 5 eh, telefonati lejn, lejn numri barranin da u daw ġew jiswek total ta' 10 euro. Għamilt eh, 10 telefonati lokali u ġew jisweg total ta' 5 euro. Bat 50 SMS u ġew jiswek total ta' 15 euro. Unbat għandek il-kont dettaljat. Il-kont dettaljat jatik informazzjoni literalment dwar kull tranzazzjoni li tkun għamilt. Iġri l fit-tali ħin, ċempil kittali persuna, fuq dan il-numru, domt minuta u nofs u telefonata ġitt t 10 ċentezmi. And so on and so forth. id deċizjoni tal awtorità titlo pilli l-kont baziku dak li għatik sommarju għandek i kollok liħ bċejn jow format elektroniku jew format stampat. Nishtiqna, fas li għaw n-operaturi li dil l-informazzjoni min jeddom jibatwa mill l-ewel mal-standard bill, dak li tinxivi normalment kull xar. Il-konti id-dettaljati, id-deċiżjoni titlop illi format elektroniku ma'i hemm charges applikabli biex jina naċesson. Il-liġi titlop illi jek jiġu applikati charges sabiex naċċessa itemized bill dettaljat format stampat dawn ikunu minimi. id deċizjoni u koll titratta sezzjoni uħra fejn titlob illi persuni li għandhom 65 sena jew aktar għandu jkollom dritt li tolbu kopja stampata tal-ajti ma taħħom format stampat bċejn. F'dan il-rigward jesistu koll drittijiet għal persuni b għal aktar informazzjoni nħedġiġkom s-suru s-sit taħna www.mca.org.mt jowen kella ċemplu l nafuq 2 6840. Nispera li l-informazzjoni tajnikom il-lum kienet utli, nsemmilkom. Din ir-rokna twasled biex xewqat tajba ta' Communications Authority. Smart Workshops, proġett innovativ, interessanti, me għand il-davinja li kellimna fuq fu smart, smart, smart training. Il-smart training, fidejki. Izzat, mela, bazzikament, rej, aħna minna ħatħana l studenti tal-mu, kolla tal-mu Facebook, jissa nistanajt saru esperti fuq Facebook. U għan ovvjament għall-april-meju u għanna workshops soħra pjanati. U għatepp l li nejdu li daw il-workshops huma għammerati u kolla għall-lawċin u Ivan, Iva, infatti fatti għanna ġranet specifiċi għall-lawċin, fejn ovvjament kif d night n-najt aħna n-inkludu kollox, u fil-kasta l lawċin għandna għan minn ċirkawa. Nuhdu għam Smart City, un bat ovvjament għar li għam l-of san armana għam l-ura l-vapur u dex. Dal workshop jien għandi nifem il-li għat l-etzijat, xe il-foljet il-la għassam tu bibib. viva għassam l l-foljet, fej kienem l-informazzjoni kollha xi konsistu dawn il-workshops. Tletzijat? Tletzijat fejn jidju għemmek maħana biex jedu għawru għomu jitalmu kif il-media soċjali, jew li ġejjin u ma' Gmail. Immirat għal telespettaturi li ovvjament. Ħala target audience minn naħat tagħna aħna ħafna li jkun l-udjenza matura, anzjani, nisa tad-dar. Però on the other hand jekk hemm dawk li għadhom żgħar u ma jafux jużaw dawn il-media biex jiżuru l-website tagħna biex isibu aktar informazzjoni fuq www.learnit.com.mt bħalissa qed ġifiri minn min ta sta' taraw l-fuljett, titlu fil-website, taraw dokumentarju. Issi jaqraw xejn, jaraw id-dati li jemme vejli ħafna dati. Jista' japplikaw u jistgħu japplikaw applikaw online. Sa' qed ngħid li kull xar, tema differenti, x-xahar ta' Marzu kienet ibbażata fuq tablet u Facebook. U xarta ta' April? Issa Gmail u Skype, żewġ tools importanti ħafna għal min ikun ġdijt fuq l-internet għan ajtek. U ma importanti ħafna għans li tibda tu zom, realizza l-importanza, specialment jek kollo kina fxiq jiexu barra minn Malta, pal per eżempju nannieti, kollo mit falta u u putijit edin barra minn Malta. Illum il ġurnata b'dawn il-media tkun tista tkellim u mutar għum kull jom. Ekku, u bċej. Ezzat. Iveri, l parir ta' u applikaw jum da. U xar Is-sar li dżej un bata għanna online Tawara, shopping. Eżat, f-meju jekkar lajriz. Għanna l-online shopping u booking ta' holidays u other events. U fil-fat ħajku għanna u kol partim il-kurrikulum ħajku għanna u kol il-supermarket. Għanki supermarkets lokali. Eżat, xullum il-ġurnat u vjemen ta' għanna f-na supermarkets lokali l-għum online. U għannu rruċaħat l-studenti taħna kif ikunu jistaw jitlu għan u nifloktu għottu ħruċ fit-trefiku għafnaħat il-bħuċta' il i xirja f temp ta' kwajta, titħoll online, najn il-prodotti u ġib l xirja d-dar ma' bati xej. Zgur da' vennja li tel telespettaturi għet jarawna. Nħedġiġom li japplikaw għal-daw il-korsijiet, korsijiet illi xiftit jawist, jt-i kollok naqra bazi ta' deja. Iva, iva, jt kollok, jow jakin kellamantkom, dajem kelmuna, ħna minna ħatana dajem għanna farijiet għaddejien fejn nibdew mil-bidu, un bat-nohdukom step by step, għall-objament, biex dak li kun. Illum il-ġurnata ħafna opportunitet u koll ta' korsijiet b'xejn fil-Konsillu Lokali u koll. Ezzat. Mda daw il-korsijiet kunu normalment u mill il-Konsillu fottubru ovvijament għam opportunitet uħran kif t-tajt fil-proġett ta' Smart City illi kif kol t-kellimt ma' Gott frivella li huwa il-Digital Champion il-lum fil-program huwa l-impen kemm huwa importanti li fis-soċjetà nejnu il nies li huma 40 sena għal fuq għax għandna perċentwali kbira tagħhom li ma għadhom ma jafux il-kompjuter u dan huwa l-impentakom da Iva l-impentana biex nedukaw is-soċjetà tagħna biex jitgħalmu ovvjament fuq il-medja soċjali għax tiffaċilitalek ħafna l-ħajja. Tajja, Smart City www.learnit.com.mt Tfluw applikaw, jawaraw, diversi gruppi lijem, jem, jow n nepotijiet jow il raba ta'kom u tista ovjament aplikaw online min din il websajt il-li sammejt il-kom. Grazzi da vinja. U ovjament, bħal dejjem, dejjem l-impentana li nipqaw għaddejjien features interessanti wara jħor ta' kif inti tista' tejjeb il-ħajja per permezz ta' teknoloġija fil-ġemat li għaddew tkellimna fuq servizzi tal-gvern online, kif tagħmel li ID, kif tħallas il-CVA, kif tħallas forsi online. Dawn huma kollha stili ta' ħajja diġitali. Fiċeri oħor interessanti ara flimkien. sistema tal-pulizija online wieħed jista' jirrapporta għaż kriminali jirrapporta oġġett mitluf, jagħt informazzjoni, tamel talba l-informazzjoni u għed jistaw wkoll jagħmel il-ment. Rapporti kriminali li jistgħu jintbatu b'din is-sistema huma dawk ta' natura mhux gravi. Dawn u ma rapporti dwar rejati e li d-dġa seħu li fjom s saħħa tal persuni involuti ma tkunx fil-periklu u meta l-valur ta' xie propieta misruqa jew vandalizzata ma jkunx inqas minn 233 utl euro kull min jirrapporta rejat li jkun jaf li ma sarx li l polizija jazakottiva jew it-traċċi ta' rejat jibdew il proċeduri kriminali fuqu biex ikun zgurat li dak ir rejat sar. Jek jinsabħati pina ta' preġunerija li ma t aktar min sena. Wieħed għandu jimla ir-rapport li huwa aċċessibbli online. F'dan ir-rapport wieħed għandu jażel it-tip ta' inċident eżempju ser. Min qed jibgħat ir-rapport u wieħed għandu wkoll jittikkja l-kaxxa fejn wieħed jikkonferma li qara u fehm id-dikjarazzjoni. U wara wieħed għandu jindika eżatt ġara fejn sar, meta sar u wieħed għandu wkoll id id Min naħa ohra biex wieħed jgħad l-informazzjoni għandu jgħazel it-tip ta' krimini, eżempju, moħqrija tal-annimali. Jażel jekk anonimu u jittik il-kaxxa li jikkonferma li għara u fem id-dikjarazzjoni u għara u jgħet għandu jgħafas eksept. Jekk wieħed ikun irid jagħmel talba ta' informazzjoni, għandu jafas fuq it-talba ta' informazzjoni u wara jafas fuq il-kaxxa li jikkonferma li qaraw fem id-dikjarazzjoni u jafas fuq kompli. Fit-talba tiegħek importanti li tkun ċar kemm jista' jkun dwar it-tip ta' informazzjoni tixtieq u wara li timla d-dettalji kollha li jitolbok jafas fuq ibad. Jekk wieħed ikun irid jgħaddi l-kummenti tiegħu kemm pożittivi kif ukoll negattivi dwar il-korp tal-Pulizija ta' Malta, wieħed għandu juża it-taqsima tifħiru l-menti minn dan is-sit. Wasana fl ħarta ta' programm ieħor, ovvjament bħal dejjem, il-programm klikk ikun magħhom kun ta' erba kif ukoll kun nar ta' filgħodu, ukoll fuq l-internet www.click.com.mt tħlu fija din il-website għax tistaw taraw mux biss il-program ta' din il-ġemma ma' l-programmi preċedenti. Fakar komu koll il-li għahet jistajt fil-website ta' television malta tvm.com.mt u jaraw koll il-programmi on demand ta' din il-ġemma bħal diversi programmi uħrajn. Mina għonek n-sellem un ringrazja tim il-team kollu tal-produzzjoni meċi minn Keith, minn Charles, l-studenti tal emcast id-diretturi tal emcast s tal-Emkast, li ovvjament Jospitauna f'dalli studio professionali, ne ringrazio col il team tal-produzione menna Hatana, uh, il Karla, il... il-prezentatori u kolla l-un gott Digital Champion ta' Malta, il-Davinja, il-li kalmitna fu Smart Workshops, kif kol u koll iċkajn knin ta'na il-ġordi u l-ħana il-li ovvjament b-sessjoni jiet interessanti, rekreativi, kifu u koll animati u koloriti eħeġu li tfal jużaw aktar il-kompjuter biex jilabu u fl-sessjien jitalmu. Għalek, namel appuntament maqom, għal-pħallum ġima, sadan it-tant, ċaw ċaw, komplu klikjaw. dan il-programm ġimmi ġjoplilkom minn Segretarjat Parlamentari għal Kompetittività u Tkabbir Ekonomiku, Malta Information Technology Agency, Malta Enterprise, Malta Communications Authority, TCTC, -TC, Go, iCenter, Dell u Intercomp u MCAST. Bye.